insellimlek il-paċi miegħek. Jien illum hekk nixtieq naqsam ħsieb miegħek li qiegħed tant jimlili l-qalbi u qed nipprova li nimmeditah u nipprova ngħixu tul din il-ġimgħa almenu. Hemm il-kelma li jgħidilna Pawlu meta qal l-imħabba ta' Kristu issuqni. Sa naraw għaliex din l-imħabba ta' Kristu qed issuqu u għaliex għandha eżiż issuq lili u lilek. Mela hekk nixtieq u ħanqabbilha jiena ma' dik il-liturġija li smajna nhar il-Ħadd meta tgħid dan Kristu, l-ewwel nett kien fil-għaxija dan. U dan Ġesu fettu li jgħidilhom biex naqsmu għan-naħa l-oħra u d-dixxipli rikbu miegħu. U dan jaf kemm kien għajjien fil-għaxija għalinna, ara jaf kemm ħadem fil-ħodu flimkien ma' d-dixxipli, imma naħseb hu il-preċimes li ma jagħtix każ tiegħu innifsu dan Ġesu u moħħu kif se jagħmel il-ġid fil-ftit snin li jagħmel fil-ħajja pubblika tiegħu. U allura dan imtet jista' jkun imtet għax kien veru għajjien, jew inkella biex jipprovahom, biex jipprova lili u lilek ukoll. U imtet fuq l-imħadda hemmhekk li għandha tifsira ħafna qawwija din l-imħadda, nafx għandix ċans ngħid fuqha, imma min dut hemmhekk fil-poppa u għamet din it-tempesta qawwija u dawk imwerwrin u dak tranquill rieqed. Fil-poppa ta' b'xekk aċċident jiġri xi ħaġa ikun l-ewwel huma jikolha. U qajmuh imma inti qisu ma qed jiġri xejn għalik qalulu li aħna sa nintilfu u qam bil-qawwa dan il-mulej. Iskut, ieqaf ma toffi. X'powerful ta' Alla għandna. U waqaf kollox jobdi lil dan il-qaddis tagħna Ġesu. Ma fejn il-fidi tagħkom qallu? Fejn il-fidi tagħkom? Isu jrid jgħidilhom la hawn jiena preżenti fostkom taħsbu li intom sa tintilfu. Jien sa nitlef lili nnifsi u sa nitlef lilkom. U aħna f'dajsa qegħdin bħalma qegħdin Ġesu id-dixxipli. U t-tempesti jinqalawna lilna u kif tempesti differenti ta' mar, ta' separazzjoni, ta' tħossok waħdek, ta' kull kwalità ta' tempesti. Ma hu hemm qiegħed rieqed dak almenu bdew jaraw bil-ġisem. Aħna maħniex naraw, ma qiegħed hemm u jinħass ħafna dan Ġesu. Issa jiena li żied li laqatni dan Ġesu u għalhekk imbagħad Pawlu jgħidilna l-imħabba ta' Alla issuqni għax meta jippreparaw il-liturġija tant tkun sabiħa. L-ewwel reading ikun hemm fil-liturġija ta' kulħadd, bad ikun hemm din li semmejtilkom jien il-Vanġelu u donnu fin-nofs jaqgħad inti x'laqtek u x'għandek tagħmel. U Pawlu qal propju l-imħabba ta' Alla issuqni. Għaliex issuqni? Ħanaqra. Għaliex issuqni? L-imħabba ta' Kristu issuqna għandha ssuqni li u lilek. X'għamel imma din l-imħabba? Lilna li nafu li wieħed miet għal kulħadd. Mela miet kulħadd u hu miet għal kulħadd sabiex dawk li jgħixu mhux għalihom infushom iżda għal dak li miet u xoxta minħabba fihom. Issa jiena il-meditazzjoni hekk li għamilt profonda bdejt ngħid meta lil dan Kristu qaddis tagħna kien fostna u sallabnieh wara dak tant ġid li għamil tgħidu x'inti tgħid sister sallabnieh. Jien ma għamiltlu xejn, ma għamiltlu xejn. Il-mulej
kien jaf, u għadu jaf, kien jaf li ġejja jien u ġejjin intu. U jaf minna u aħna kien hemm momenti li ma milniex dak li xtaqu tajnieh ħafna dispjaċiri. Ġifieri meta sallab fuq is-salib għalhekk ngħid sallabnieh għax sallab u ħafer il-ħtijiet tiegħi u tiegħek. Sallabhom mas-salib. Imma x'jolqotni jiena l-iktar hekk f'din meta lil mulejjek sallabnieh. Jolqotni li dan il-powerful qalu dawk u staġbu. Mela dan minu? Dan minu? Imma jiena li taġġibni li Ġesu fuq is-salib. Powerful. Jismagħhom jgħidulu inżel minn hemm u salva lilek innifsek kif għamilt lill-oħrajn. Ġesu seta' jagħmilha. Ma skiet ta' Ġesu. Is-skiet ta' Ġesu. Ma weriex il-qawwa tiegħu seta' Ġesu farrakom kollha kemm huma. Iħallihom ħajjin, ħalliju jinżel minn hemm, jibdel lilu nnifsu kif għamel fuq it-tabor u jurihom minnu. Ma m'għamilx di. L-imħabba ġalitu jibqa' sal-aħħar jagħmel ir-rieda ta' missieru a favur tiegħek u tiegħi. U jiena hawn jolqotni ħafna u għaliex għandna nirringrazzjaw kontinwament lil dan Ġesu għaliex. Kieku Ġesu niżel, bħalma meta waqqaf it-tempesta niżel u għamel dik il-qawwa wera li hu super, konna ngħidu ma kemm għandna Alla tagħna forte b'saħħtu ħadd ma jerbaħlu. M'għamilx. Allura l-unika ħaġa li nistgħu ngħidu jien u int hija Alla huwa imħabba. Meta jisaqsuk inti x'inhu għaliex inti tħobb għax huwa mħabba, għax ma weriex li f'imħabba. U allura jekk ngħidilkom eżista, ippruvaw, jekk m'għandkomx intom speċjalment li bħalissa batuti ħafna u għaddejjem minn xi problemi. Għabdu xi kurċifiż żgħir jekk ma tistax tixtri inti, ġal il-min jixtrihulek. Ħadnu miegħek u dak li qed tħaddam miegħek dak li sallab fuq is-salib u qal dawk il-kelmiet flok niżel naħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ara ħana kif nagħmel ngħid l-ommi biex tieħu ħsiebhom u għada Marija, tieħu ħsiebna l-kol. Allura naqbdu dan il-kruċ, inħarsu leh u nemnu li Kristu preżenti fostna fit-taqbit tagħna qiegħed hemm u ma jħallinix. U allura ta' dan kollu Alla Papa Iben Qaddis ngħidulek tifħiru Glorja, imlina bl-imħabba tiegħek. Fakkarna li kuljum inti qiegħed ħdejna is-sosten tagħna sakemm fuq din id-dajsa li qegħdin fiha mixjin bil-mod il-mod lejn pajjiżna is-sema. Nkomplu nimxu, naqtfu, imma dejjem qed naqtfu mhux weħedna. Għandna lil dan li mgħallem Qaddis mimli imħabba. Sellimlek, ringrazzjak, kont hemmhekk biex tismani, il-paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek.